Inselmulkom u nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U din il-ġimgħa kollox ġdid għandna. Għaliex? Għax qegħdin ir-raħal ġdid. It-triq isimha Triq il-ġdida. U ħanejdulkom 10 affarijiet ġodda li ma kontux tafu dwar it-triq. Mhux ġodda. Le, mhumiex ġodda. Malik titnajdlek gidba fuq di triq. Ejli, Mela, xi kultant. Il-min iktar. Il-mami u x'liktar. din jisimha triq il-ġdida. Imma fil-verità mit-triq il-ġdida Hija triq l-antika. li ġdida jisimha, imma fil-verità hija l-eqdem triq f'Malta li ġib l-isem ta' triq il-ġdida. Biss mhux dejjem kienet magħrufa bil-Malti. Qabel kienet Strada Nuova. Imbagħad fl-ewwel ta' Mejju tal-1937 qalbuha għal triq il-ġdida. Mela, qiegħed hawnhekk eża fejn tispiċċa it-triq tal-triq il-ġdida ġewwa ir-raħal ġdid u jien ngħidilkom eżatt kif ġie l-isem ta' Pawla tajjeb. Dak kien hemm il-Gran Mastru De Paul illi ħolhom li jibni raħal dak iż-żmien rid isemmih Casale. Insomma mbagħad darlu u inti dak iż-żmien rid tikteb il-Papa illi joħroġlok ittra pontifikata illi biha itik iljiet biex tibni belt jew inkella raħal. U fil-fatt l-isem dar bil-mod u ġi Villa Pawla illi villa tfisser belt u Pawla għassetemlu tfisser żgħira, tfisser il-belt iż-żgħira. U allura kif spiċċat tissejjaħ bħala triq il-ġdida? L-ewwel meta mbniet din it-triq li kienet waħda minn tal-ewwel li nbnew u tiġi kważi fin-nofs ta' din il-lokalità ġdida li bena De Paul, bdew isejħula in-nies Strada Nuova jew triq il-ġdida. Din it-triq ġdida kienet tingħaqad ma' triq li kienet tieħu għal Belvalletta. Din it-triq li tieħu għal Belvalletta li tiġi bid-dritta kienet u għadha magħrufa bħala La Salita di Casal Nuovo jew it-tella tar-raħal ġdid. Bekk it-triq jew La Salita di Casale Nuovo kienet kompli ġo Strada Nuovo jew ukoll Strada Casale Nuovo bejgħax kienet ġdida. U bejgħax kien hemm triq oħra magħrufa bħala La Salita di Casale Nuova. In-nies ippreferew li jibqgħu sejħula La Strada Nuova jew inkella it-triq il-ġdida. Inti tar-raħħal jew belti trida? Belti jew. Imma ħanajdlek ħaġa, fil-bidu issa llum ir-raħal ġdid huwa magħruf bħala belt, imma sfortunatament Casale tfisser raħal. U għal xejn il-Gran Mastru kien tant issielet għax xorta bqajtu magħrufin bħala r-raħal il-ġdid u mhux il-belt il-ġdida. Kif tħossok fuq għadi? Xorta li r-raħal. Xorta laqwa U l-belt xorta li laqwa l-mirraħal ġdid. Laqwa l-mirraħal. Degi. Biex De Paul ikun żgur illi bena belt u mhux raħal ħareġ l-istess regoli li hemm fl-bliet bħal Belt Valletta bħal kull dar irid ikollha bir. Bħal pereżempju kull kantuniera kellha jkollha id-disim partikolari tagħha. Eżempju dan huwa ta' dak iż-żmien hawnhekk. U da ta' x'inhi hawnhekk. Kiesaħ. U din pereżempju ġiet mibnija fuq stil ta' kif kienu jimbnew dak iż-żmien. Punt ieħor importanti illi din il-belt ġiet mibnija forma ta' gradilja wkoll. Wara jaqgħu l-istatwa tal-Madonna tal-Urs statwetta ħelwa li qiegħda hawnhekk ġewwa Niċċa. U din in-Niċċa imbniet proprjament fl-1875. Hawnhekk qiegħdet hemmhekk u kien hemm l-isqof ta' dak iż-żmien li fawissu wkoll ħareġ digriet għall-indulġenzi u kien hemm ħafna nies, ħafna devoti li kienu jiġu jitolbu hawnhekk. Li ma jafx dak iċ-ċuples hemm illi l-indulġenzi joħorġu fuq 200 ġurnata biss. Għal xejn qed jitolbu. Jiem il-belt noqraw. Isma' taf illi qabel ma kien hawn din in-niċċa, in-nies kienu jsibu il-parti tan-naħa t'isfel tar-ħalit bħala il-marsa. Ejja vera. Vera, mela nikdeb. Vera. Imma mbagħad. Għax l-ID card kienet fuq il-marsa. Issa imbagħad li ġara mid-devozzjoni ta' dik in-niċċa law, bdew isibu dan naħat bħala ta' Lourdes. Milli ma laħad għall-belt. Mill-mandraċ ħid. imma hawnhekk fuq raħal ġdid ma tistax tifhem ma mur miegħu, mor. Aħna kburin belti. Inti minn triq il-ġdida? Iva, Tal-Ord? Iva, U fejn għall-parroċċa? ftit l-isfel minn hawn. Thank you, Juice. Itfalli bewsa. Il-ħani. Itfalli qasrija. Ħdejja għandi lil Dennis Stanley. Dennis int ma tal-Ord. Meta l-ord. Għaliex propja minn dik in-niċċa li rajna ftit qabel ħareġ inqasam il-raħal tista' tgħid hemm il-parti tal-Ord u mbagħad hemm il-parti ta' Kristu Re mhux hekk. Ekku. U inti eżatt kważi hija fil-limitu. Sekku huwa. U vera li ftit il-bot minn hawn kien hawn il-gażin ukoll. Hija kien hemm gażin hemmhekk bejn dak il-garax.
Iftakru? Le, ma ftakrux, għaxina li 3 snin għotaw bis. Zibtek minnaw dejjem. Le, Bormla propja. Orra, mela xej, wrong number. Mu. Sakka. Temnu illi fi żmien minn din it-triq in-nies kienu jimxu biex imorru jowmu. Ejwa. U ta' fejn kienu jmorru jowmu? Birsa Buġa. Le. Il-Marsa. Għawis fela sħanżir. Eżatt, u kienu jgħidulu il-kanal tal-Marsa. Ejwa. Illi kienet waħda mill-isbaħ bajjiet birra minn illi kellna. Imbagħad għamlu ħafna affarijiet bħal kien ċentru tal-Baħrejn fejn kienu jmorru jinnegozjaw u jagħmlu ħafna affarijiet oħra. U taf illi minħabba l-kanal hawnhekk kan naraw ukoll lapita li kien hawn inċident ta' xi ħadd jiġi minn xi ħadd ieħor li mbagħad kien ingħata il-forka għal xejn san. Mux l-ħanżir, warek bil-ras ħanżir. Ħasra. U dottor Simon Merċi għajkun qed jispjegalna ħafna iktar minn wara l-persjana tajjeb. Grazzi ħbieb. Morru nomu? Tlaqnej. Jgħat ma rajtom jomu, sa' kien hemm xi ħadd waqa' l-baħar minn fuq il-braken jista' jkun minn fuq xi barku. Mhux li tiftakar int? Da qed jgħid illi dik kienet waħda mill-isbaħ bajjiet. Jiddib mill-kbar. Anka Jiddib mill-kbar. Għaddiet tara. Jiddib mill-kbar. Kju brolħej, mela qiegħed għand tal-laħam u propjament kienet ġrajja ħelwa. Ta' kien hemm ċertu wieħed jismu Gregorio Briffa li inserta wkoll kien tal-laħam tajjeb u darba kellu ftit taf kif ċek. U kienet toqgħod waħda jisimha Rosa, famużissima li kienet tilqa l-irġiel għandha, imma nserta ġurnata ħażina x'ma kellha ftit il-ħadd. U da baqa' jħabtilha u jiffitta, di qabdet ġebla u garat il rasu. Tellaħħa l-qorti minn fuq, tajjeb rallum jħella 10,000 kien, imma tellaħħa l-qorti pero xorta frankata, jima weħlet xej u miskin weħel gundalla f'nofs rasu. U aħna biex nagħlqu il-mawra tagħna fit-triq il-ġdida, ġewwa r-raħal ġdid, morna f'wieħed mill-barijiet favoriti tiegħi. U l-ġimgħa d-dieħla triq iż-żewġ mini fl-Isla.